Propjeta kbira fil-bajja sabiħa f'Biżebbuġa ilha għal kważi 40 sena ikkapparrata mill-Partit Laburista u dan għal kirja miżera ta' 1,164 euro fis-sena. Fil-primawla tal-Qorti Ċivili kienet ippreżentata ittra ġudizzjarja fejn l-avukat Franco Grima u l-familja Ellu Salvin qed iżommu responsabbli ta' dan in-nuqqas lill-Avukat Ġenerali, lill-Gvern u lill-Partit Laburista. 40 sena ilu din id-dar li kienet tintuża bħala lukanda fiċ-ċentru tal-Bajja ittieħdet b'rekwiżizzjoni mill-Awtorità tad-Djar bl-iskuża li dan il-bini kien se jinbidel f'telephone exchange u berġa tas-saħħa. Minflok iżda dan il-bini flimkien ma' dar oħra kantuniera magħha ġew trasformati fil-gażin Laburista tal-lokal. Is-sidien qed jgħidu li l-kirja miżera żgur ma tirriflettix il-valur ta' din il-proprjetà. Kirja li minħabba klawżola f'kapitlu 69 tal-Liġijiet ta' Malta ma tistax tola. Is-sidien qed isostnu li dan it-taparsi ftehim qed jikser id-drittijiet tagħhom fejn mhux biss ilhom dawn is-snin kollha jiġu misruqa mill-użu ta' proprjetà li hi tagħhom bidritt, iżda wkoll l-fatt li hemm diskrepanza kbira bejn id-drittijiet tagħhom bħala sidien u dawk tal-okkupant li f'dan il-każ hu il-Partit Laburista. Fil-ġranet li ġejjin mistennija tkun ippreżentata wkoll ittra ġudizzjarja fil-Qorti Kostituzzjonali bilan li l-proprjetà terġa' tgħaddi għand is-sidien u jiġu mħallsa il-flus dovuti lill-familja tul dawn is-snin.